Merħba, il-lejla tajba. Bħala parti mill-kampanja ta' Bernard Grech, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, qegħdin fuq il-Fosos tal-Florjana, li huma marbuta mal-festi tal-Indipendenza. Qegħdin hawn biex niddiskutu iż-żgħażagħ fuq quddiem nett, il-mara fis-soċjetà u l-politika u ekonomija li taħdem għan-nies. Illum se nkunu qed niddiskutu il-mara fis-soċjetà u l-politika. Jimmodera id-diskussjoni Dr George Vital Zammit. Nilqakom għal din id-diskussjoni miegħi George Vital Zammit għat-tema il-mara fil-politika u fis-soċjetà. Miegħi hawnhekk jaqsmu dan il-ftit ħin li għandna flimkien għandi 5 ħbieb ma' Bernard Grech ukoll u se nkunu qegħdin nesploraw ftit ħsibijiet f'dan il-qasam. Ħan introduċi lil ħbieb tiegħi u mbagħad nibdew il-konverzazzjoni flimkien għandi lil Anna Borch, lettur l-Università ta' Malta, Stephanie Falzon, kienet President tal-Business Professional Women u koll Chair ta' Empower, Marco Zoppardi, Engineer, fundatur ta' Startup u koll, Eve Borg Bonello, studenta, Sixth Form, u Joe Farrugia, Joe u koll ħafna jefuħ bħala Direttur Ġenerali fil-Malta Employers Association. Ħanibda bik, Eve, kifet edha Sixth Form l-Università ta' Malta, la tispiċċa mill-istudju ħatmur hemm barra inti, però sassib soċjetà illi forsi mhux dejjem qed toffri il-kundizzjonijiet biex tenxurja l-parteċipazzjoni tal-mara fosta l-istituzzjoni li qiegħda ftit il-bot minnha il-Parlament. Il-Parlament kif jista' jkun aħjar taħseb biex ikonna iktar parteċipazzjoni tan-nisa? Naf li da suġġett li huwa l-qalbek ħafna. L-ewwel nett nixtieq nibda billi nirringrazzjakom tal-opportunità li nitkellem ma' akademiċi u professjonisti u mbagħad jien. Kif għad is-suġġett tal-drittijiet tal-mara u l-parteċipazzjoni tal-mara fil-politika u l-ħajja pubblika hija xi ħaġa li qalbi ħafna għax nemmen fil-potenzjal tan-nisa, nemmen fil-potenzjal tal-mara fil-politika. U naħseb li għaw Malta għadna mbagħtu minn mentalità maskilista mediterranja li donna għadna naraw il-mara pala dik li tot id-dar, trabbi tfal, tsajjar u jisna għadna ma narawx in-nisa kapaċi taqs l-irġiel. U di xaġa li naraw anka fil-ħajja professjonali u fil-ħajja politika. U għalhekk naħseb li importantissima li ikonna diskussjonijiet bħal daw fejn ninvolvu l-mara, ninvolvu n-nisa, ukoll meta nieħdu deċiżjonijiet importanti li fl-aħħar mill-aħħar jaffettwaw in-nisa. U għalhekk naħseb li importanti li iva jkollna aktar politiċi nisa, aktar rappreżentanti nisa. Iżda għataw ostakli kbar għal dan, fosthom kif għatint il-Parlament, is-sijat tal-Parlament. Is-sijat tal-Parlament magħmulin biex dak li jkun immorri xogħol fil-ħodu, mbagħad għandu l-Parlament, seduta parlamentari sa tard fil-għaxija. Ovvjament mbagħad tispiċċa qabel ma jibda logħba futbol. Mbagħad naħseb li s-sitwazzjoni tiġi fej dak li jkun m'għandux ċans fej meta jista' jmur id-dar jgawdu il-ħin liberu mal-familja tiegħu. U di mhix problema biss tan-nisa, għax fl-aħħar mill-aħħar li ġiel ukoll isuh ilhom work-life balance fejn huma jistgħu jgawdu l-ħin tagħhom mal-familja. Infatti, meta nisimgħu kritika fuq nisa politiċi, nisimgħu ħafna orrejt min qed jieħu siq it-tfal. Kif qatt ma nsaqsu l-istess domanda lill-irġiel. Tant nieħduha for granted li r-responsabilità tal-mara biex tagħmel dawn l-affarijiet qas nagħtu każha. U għalhekk naħseb li importanti li ninvolvuhom aktar u nsibu kompromessi u affarijiet li jistgħu jifqu daw il-ostakli. U għalhekk naħseb ukoll li importanti li nsemmu xi ħaġa li suġġett taħraq bħalissa tal-kwotas fil-Parlament. Personalment naħseb li għandha potenzjal tkun xi ħaġa tajba għax-short term, għandha potenzjal biex it gets the ball rolling. Imma personalment naħseb in the long term it is something li it passes the wrong message li ngħidu li alright, il-mara tirnexxi ma tirnexxi biex biss meta nagħtuha dik l-għajnuna żejda. U għalija ma tantx toġobni l-idea għax naf
li n-nisa huma kapaċi u n-nisa għandhom ilhom post fil-konverzazzjoni u diskussjoni u taħdid politiku u ilhom jiġu rappreżentati mhux għax huma nisa imma għax huma kapaċi. Grazzi, Iv. Ħanżom l-istess suġġett il-rappreżentazzjoni tan-nisa fil-politika għandna. Permetti daqsxejn xtaqt nagħmel kumment żgħir ħafna fuq il-qalet Iv, ħaġa grazzi Iv. Inti mhux biss il-preżent imma l-futur, mhux ta' biss tal-politika imma tal-pajjiż. U tirrappreżenta dan bħala żagħżugħa wkoll u bħala żagħżugħa kapaċi. Imma laqatna ħafna li qed li hija kwistjoni ta' mentalità. Jiena xi ħaġa li kienet iddejjaqna ħafna meta kellna tfal żgħar, kont immur jien naf nixtri supermarket bit-tfal fit-trolli bħalma jagħmel kulħadd. Nitkellmu jien naf 15-18 sena ilu. U xi ħadd jaħseb li qed jgħid xi ħaġa sabiħa jgħidlek ara llum int babysitter għax għandi tfal tiegħi miegħi u naħseb dik hija l-mentalità l-ewwel parti tagħha li nirrikonoxxu li t-tfal huma taż-żewġ ġenituri li t-tfal mhumiex tal-omm imma huma tal-missier ukoll u trid tkun anke l-mara però li taċċetta din għaliex sfortunatament kultant anke jien mill-esperjenza fix-xogħol professjonali tiegħi ġieli ltqajt anke ma' nisa li qishom jibżgħu jafdaw ħalli nkunu onesti li t-tfal mar-raġel. U allura iva għandna bżonn edukazzjoni f'dan is-sens u għandna bżonn li din il-mentalità tassew inbidluha. L-edukazzjoni hija importanti, però ma nistgħux nistennew l-edukazzjoni biex 10 sena oħra, 20 sena oħra nbidlu l-mentalità, irridu wkoll nieħdu miżuri għalkemm kif qed inti veru jidhru illi huma miżuri għax mhux qed jaslu bil-ħiliet tagħhom, in-nisa jaslu bil-ħiliet tagħhom m'għandhom bżonn għajnuna, però iva jekk hemm bżonn anke nintervjenu, għandna bżonn nintervjenu wkoll. Anna, sanżom fuq l-istess tema li għal-qalba Iv, ir-rappreżentazzjoni tan-nisa fil-Parlament. Fl-2020, 8 deputati nisa minn 67, inqas minn 12%. Għaliex qegħdin f'dak l-istat u kif nistgħu forsi nkunu pożittivi b'tama nħarsu li din is-sitwazzjoni titjib. Ekku, hija sfortuna li għal dan l-aħħar ma nafx 50, 60, 70 sena il-progress kien verament baxx, jiġifieri ma rajniex qabża. Fil-waqt li pereżempju meta tħares lejn in-nisa l-università, dawk imxew il-qoddim illum 60% tal-gradwati tal-università huma nisa, jiġifieri potenzjal minn fejn il-partiti jażlu hemm, jiġifieri l-aħjar imħuħ hemm minn fejn tażel, jiġifieri anki ir-riċerka turina li pereżempju it-tfajliet qegħdin jgħaddu f'ħafna suġġetti qed ikunu ikollhom jiġifieri marki aħjar mis-subien, mill-irġiel, jiġifieri il-potenzjal hu hemm, imma żgur li hemm xi ħaġa li qiegħda żomm. U allura naħseb li l-ewwel li rridu nirrikonoxxu li għandna problema. Jiġifieri il-fatt li jiena 90% tan-nies li jieħdu d-deċiżjonijiet għalija u għat-tfal tiegħi 90% huma rġiel, jiena li għandi problema għaliex anki jekk kieku kienu kollha nisa kien ikolli problema għaliex naħseb li bħala riflessjoni tas-soċjetà, jekk is-soċjetà hija magħmula nofsa rġiel u nofsa nisa, jien għandi bżonn iż-żewġ perspettivi, għandi bżonn iż-żewġ esperjenzi tal-ħajja biex jiena nagħmel l-aħjar policies. Għaliex sew kieku jagħmluhom kollha n-nisa u sew il-fatt li qed jagħmluhom kollha rġiel għandna problema għaliex aħna fil-waqt li jiena ngħid aħna iktar bħal simili milli aħna differenti, però kif ngħixu l-ħajja hija differenti, allura nġibu affarijiet differenti, nġibu prioritajiet differenti, inħarsu lejn l-affarijiet mod differenti. Allura riċerka wara riċerka turi li meta inti għandek it-taħlit tan-nisa u tal-irġiel kemm fil-business u anke fil-politika, ir-riżultat ikun aħjar għaliex inti qed iddaħħal qed twessa il-perspettivi, qed iġġib idea ġodda, forsi fejn l-irġiel qed ikunu iktar aggressivi jew iktar kompetittivi, n-nisa pjuttost forsi jżommu daqsxejn il-breaks. Id-diskussjoni tinbidel meta għandek il-żewġ rappreżentanti u allura verament għandna bżonn jiena naħseb li dik l-ewwel punt li n-nies jirrikonoxxu li għandna problema u li rridu nagħmlu xi ħaġa fuqha. Naħseb li minn hemm għaliex ħafna nies forsi ma
għas jindunaw jgħidu mux tajjeb għaddejna x'tant ġiet normalizzata li meta taħseb fil-Prim Ministru taħseb raġel, meta taħseb il-kap tal-Knisja, il-kap ta' ħafna businesses taħseb f'raġel. Allura irridu nibdew ngħidu għandna problema, rridu nagħmlu xi ħaġa fuqha ċertament. Naħseb dik l-ewwel ħaġa. Li hu żgur ma jistax partit politiku x'inti tħabbar l-elezzjoni jibda jfittex il-kandidati nisa. Dika tkun għalija naħseb żgur xi ħaġa li mhux se tirnexxi, ġifieri inti għandek bżonn li tibda tagħmel tfittex nisa u rġiel kompetenti minn kmieni għandek bżonn, firxa wies għandek bżonn iż-żgħar mal-kbar u għandek bżonn trawwimhom, jiġifieri dan ma jaqgħux mis-siġar. Inti għandek bżonn ikollok fl-istrutturi tal-partit nis kapaċi li jagħmlu dan ix-xogħol biex inti dejjem ikollok l-aħjar nies għaliex finalment dak li għandna bżonn mhux nisa biss, mhux irġiel biss, imma l-aqwa kandidati li jkunu matul iż-żmien ingħataw iċ-ċans li jitkellmu fil-medja, li jkunu esposti, li jkollhom pożizzjonijiet importanti biex juru li huma kapaċi, ġifieri hemm proċess ħieħ x'jista' jsir u naħseb dak huwa dmir ta' kull partit li jagħmel. Fil-fatt li xtaqt nikkummenta fuq li għadek kifet, issa għanna. Ir-realtà hija li rridu bla dubju li namlu dan l-isforz anke kif qalet qabel anke fl-istrutturi tal-partit. Semmejt il-parlamenti, inti semmejt l-istrutturi, anke ċertu laqat fl-istrutturi tal-partit, jisiru fit-8 ta' filgħaxija, fis-7 ta' filgħaxija. Forsi anke wasal iż-żmien nikkonsidraw anke li ċertu laqat isiru anke ħinijiet aħjar. Imma ma jfissirx li nistgħu nsolvu b'hekk biss. Nistgħu anke jkollna forsi on-site anke persuni li jieħdu ħsieb it-tfal. Imma m'għandniex aħna dejjem nassumu li t-tfal huma responsabilità tal-mara. U allura iva anke l-irġiel għandhom jifhmu li huma wkoll għandhom responsabilità għax fl-aħħar mill-aħħar it-tfal jiġu bil-ħidma ta' tnejn u allura jridu jifhmu li t-tfal wkoll huma responsabilità tagħhom. Ma jistax ikun naraw illi t-tfal ikunu biss fidejn il-mara u allura n-nisa kif fil-fatt illum nafu jieħdu ħsieb it-tfal, id-dar, il-karriera, imma allura irid ikun hemm anke raġel li jagħmel parti tiegħu. Semmejna l-parteċipazzjoni mela tal-mara fil-politika fis-soċjetà nidħol issa fid-dinja tax-xogħol. Ġew, inti din hija xi ħaġa li lek nismaħħa l snin twal, però għadna sal-lum qed nitkellmu fuq gender pay gap. Għadna sal-lum qed nitkellmu fuq gender stereotypes fuq il-post tax-xogħol. Wasal iż-żmien li dawn jiġu indirizzati iktar fil-profond? Dawn huma sintomi ta' suq tax-xogħol illi hemm bżonn jiġu indirizzati, però jinbidlu bil-mod għax ikun hemm bidla fil-kultura. Nieħdu inti semmejt il-gender pay gap. Il-gender pay gap hija realtà f'Malta, hija realtà f'pajjiżi oħrajn. Sa wieħed irid jara x'inhuma r-raġunijiet għaliex teżisti l-gender pay gap u fil-fatt wieħed jista' jelenka numru ta' raġunijiet, mhux raġuni waħda. Allura jista' jkollok raġunijiet illi n-nisa m'għandhomx pożizzjonijiet għolja daqs kemm għandhom l-irġiel. Għandna semmiet fil-fatt li ħafna drabi jekk n-nies li jieħdu d-deċiżjonijiet huma rġiel. Sa forsi qiegħda tinbidel is-sitwazzjoni, però jiena naħseb illi biżmien tkompli tinbidel iktar. Tiddependi wkoll fuq in-numru ta' sigħat li jaħdmu. Ħafna drabi n-nisa minħabba l-fatt li jridu jieħdu ħsieb il-familja, għax dik hija l-kultura prevalenti, jaħdmu inqas sigħat, tara dik ħataffettwa il-gender pay gap. Tista' tiġi affettwata minħabba il-gender stereotyping fix-xogħol illi n-nisa jkollhom preferenza jew inkella inklinazzjoni għal xogħlijiet illi għalkemm bħala livell ta' edukazzjoni u jkun għoli, degree level, master's level, imma bħala areas iħallsu inqas minn areas oħra, bħal pereżempju l-oqsma li għandhom x'jaqsmu max-xjenza u il-matematika. Hemm ukoll jista' jkun hemm ukoll każijiet fejn mara tal-istess xogħol tkun stmata anqas minn raġel. Jiena naħseb illi din jista' jkun hemm
każijiet minnhom, però l-aspetti l-oħrajn huma aktar qawwija li qed jikkaġunaw din il-gender pay gap nerġa' ngħid f'Malta u anke f'pajjiżi oħrajn. Però s-suq tax-xogħol qiegħed jinbidel ħafna. Illum naraw il-parteċipazzjoni tan-nisa telet ħafna l-iktar fost il-cohorts iż-żgħar tiela għal raġunijiet li ħafna nisa jippreferu li jkollhom karriera, ħafna nisa u wieħed jifhimha di jippreferu li jkollhom anke financial independence matul ħajjithom u tiela wkoll minħabba neċessità għal ħafna familji illi biex jilħqu ċertu livell ta' għajxin irid ikollok żewġ pagi fil-familja wkoll. Voldiri parti minna it's by choice, però parti minna wkoll hija minħabba in-neċessità wkoll. Issa fuq il-postijiet ta' xogħol illum naraw nisa iktar qegħdin jilħqu pożizzjonijiet maniġerjali u dan grazzi għal fatt illi iktar nisa qegħdin ikomplu jistudjaw u nittamaw illi tkompli tinbidel il-kultura anki billi jkun hemm sistemi aktar flessibbli fuq il-post tax-xogħol illi n-nisa jkollhom aktar opportunità li jipparteċipaw għax wara kollox. Jekk aħna bħala pajjiż niġbaw nedu għadi illi ir-riżors ewlenija tagħna x'inhu huwa? Ir-riżors uman. Nirrepetu għadi ad nawsja. Allura żgur li ma tistax teskludi parti kbira mill-popolazzjoni illi il-pajjiż qiegħed jinvesti fiha biex itja il-ħiliet u baddaw il-ħiliet jintilfu għal raġunijiet illi nistgħu nirranġawhom ħanejtek. Allura jien naħseb li tkun hemm sforz minn ħaddiem, irid tkun hemm sforz ukoll mill-kultura tal-pajjiż illi tkun iktar akkoljenti għal fatt li l-mara irid ikollha l-ispazju tagħha u li tittilħaq il-potenzjal tagħha mhux biss bħala u bħala parti mill-familja, imma tilħaq il-potenzjal tagħha anki bħala karriera u dak li hi kapaċi tagħmel u wara kollox tikkontribwixxi lis-soċjetà ukoll. Ħanżomm fuq l-istess linja, Stephanie, Hillary Clinton spiss semmieta di il-glass ceiling, mhux veru? Illi għandna saqaf tal-ħġieġ li ħafna drabi l-mara tħabbat wiċċa magħha. Bil-qasam professjonali issa fil-qasam tal-kummerċ. Tajjeb, inti huwa qasam illi inti tafu sew. Hemm dawn l-ostakli meta tkellimna llum ftit iktar qabel qed li inti għandek ħolma. Għandi ħolma kbira, però qabel ma niġi għaliha, l-għonet nsellem il-kulħadd hawnhekk. Fil-kummerċ, il-mara fil-kummerċ meta il-biznis huwa tagħha huwa ħafna differenti meta il-mara fil-kummerċ meta hija impjegata. Jien pereżempju dil-ġimgħa stess, it-tifla saqsitni biex nimur nippikja t-tifel mill-iskola, ħadtu l-offiċċju miegħi. Kemm hawn nisa li jistgħu jagħmlu hekk, li jgħidu lil boss tagħhom issa ħammur naqra n-neputi jew ħammur għat-tifel jew għat-tifla. Jiġifieri meta il-mara bdiet il-biżniss tagħha għandha iżjed kontroll fuq il-ħajja tagħha, il-ħajja tad-dar, il-ħajja tal-biżniss, għandi iżjed kontroll. Però ftitu ma dawk in-nisa li qegħdin hekk, il-maġġor parti tan-nisa huma impjegati. Mela, Anna qalet sewwa kemm qed joħorġu iżjed nisa mill-università, iżjed nisa kapaċi, ġifieri qabel konna ngħidu ma xirridu iżjed nisa f'ċertu pożizzjonijiet, women on boards, women in parliament, women in decision making roles. Għalfej hekk qegħdin joħorġu dan nisa kollha mill-università mhux qed jaslu sen fuq. U kif qal sewwa Bernard hija l-kultura li il-mara tittuħu ħsieb it-tfal, tittuħu ħsieb il-ġenituri, she is the main carer. Dik hija il-mentalità mediterranja li għandna u trid titbiddel. Mela ħalli nieħdu illum kif injeda. Mela mara ħarġet mill-università, bdiet taħdem, bdiet tila fil-karriera tagħha, tiżewweġ l-ewwel tarbija. Tipprova tkompli, forsi jkollha naqrajnuna mingħand omma jew mingħand oħta jew mingħand xi ħadd. Ikollha t-tieni tarbija ma tistax tkompli, trid tieqaf. Mela da tfal issa bdew imorru l-iskola u tarġa' ftit tibda tidħol part-time sakemm fl-aħħar meta tfal kibru naqra mod ieħor marret full-time ix-xogħol, però fejn ħallit u fejn daħlet hemm gap kbira
li in the meantime, għax I am an employer as well, mux sanħalli dak il-pożizzjoni vojta, daħalt il xaħat ieħor. Mela di l-mara wara li daw is-snin kollha, fl-aħħar waslet fil-pożizzjoni fejn tixtieq, issir nanna. Titħaqx, issir nanna. Ok? U di trid tiddeċidi ekkix sa tarġa' tiqaf mix-xogħol ħatejn lit-tifla. Jew lit-tifla sa tgħidilha isma' binti hi. Dak affarik jinsa xina wasalt fej urrid inkompli. Din hija l-ħajja tal-lum. I am a very practical person. Jiena daw l-eżempji huma reali. Nixtieq insemmi xi ħaġa fuq il-quotas. Hemm differenza meta ngħidu għandna bżonn il-quotas jew il-mara għandha bżonn il-quotas. Il-mara m'għandix bżonn il-quotas. Nisa kapaċissimi kemm tritaw. Alright? Pero s-sistema kif nieda, min qed jieħu deċiżjonijiet ta' min ipoġġi dik il-mara f'dik il-pożizzjoni, 99% huwa raġel. Dik il-mentalità li rridu nbidlu. Jiena nista' nkompli ma nafx kemm għandi. Ejdilna Stefani, l-ħolma tiegħek x'inhi issa? Mela, jien nixtieq, alright? Kif għandna sistema hawnhekk li l-anzjani tagħna tajnihom l-opportunità li joqogħdu id-djar tagħhom u ngħinuhom f'din il-sitwazzjoni li l-koppji la jibdew ikollhom it-tfal ukoll ikollhom ċertu għajnuna li jkollhom carers id-dar, they will employ carers huma min huma, alright? Għax b'dak il-mod anki tfal għalfej tfal qed noħduhom daqshekk kmieni il-breakfast clubs jew inkella nippikjawhom fis-7 ta' bil-lejl għax kemm il-mara u kemm ir-raġel għandhom il-meeting start. Ġifieri aħna qegħdin rabbu di ġenerazzjoni oħra li qegħdin jgħixu f'dawn l-iskejjel. Daw mhux nurseries, ta' mhux qed ngħidlek babies li forsi mhux qed jifhmu, qegħdin nitkellmu fuq tfal 7, 8, 9, 10, 11. Ġifieri daw jibqgħu hemmhekk. Irridu nbidlu għas-sistema. Is-sistema from the bottom up it has to change. U naħseb biex nibdu dik is-sistema, Mark, inti missier ta' żewġ tibniet bħali u temmen illi hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu biex nippruvaw nibdlu dan il-mindset. Le biex nippruvaw indaħlu dan il-mod ġdid kif inħarsu lejn is-soċjetà. L-ugwaljanza però, Mark, xi kultant tissemma speċjalment fil-politika u jien nibża li tibqa' klixé. Nsemmuha tiġi elezzjoni u mbagħad terġa' tintefa' fuq l-iskaffa. L-ewwel ħaġa grazzi anki minn naħa tiegħi tal-istedentuni hawn. Raġel qed jitkellem fuq issues ta' ugwaljanza naħseb li huwa importanti li aħna l-irġiel nitkellmu iżjed fuq dan is-suġġett. Bdejt nara l-ħajja tat tfal tiegħi, bdejt isek meta bdejt nisimak titkellem, Stefani, bdejt nara l-ħajja tal-bniet tiegħi u bdejt inħossni daqsxejn qalbi maqtuha għat-tfal tiegħi. Fis-sens li t-tfal tiegħi li huma bniet. Is this the only choice? U jiena meta bdejt meta kelli il-girls bdejt naħseb fuq dawn fuq dan is-suġġett mod serju. Fil-fatt Anna qalet qabel li l-ewwel ħaġa naqbel ħafna magħha li naħseb differenzi bejn l-irġiel u n-nisa huma ħafna inqas milli naħsbu. Naħseb li huma ħafna iżjed id-differenzi li hemm bejnietna jiġu ħafna iżjed minn pressjoni kulturali li ilha ġejja eluf ta' snin. Imma naħseb li l-għażla li hemm quddiem it-tfajliet tagħna, l-bniet tagħna, huma ħafna inqas mill-għażliet li hemm quddiem is-subien. Hemm pressjonijiet fuq is-subien ukoll, imma huma pressjonijiet li huma ħafna iżjed espansivi. The world is your oyster, tista' tagħżel karriera li trid, ovvjament ikun hemm ħafna pressjonijiet oħrajn li tmexxi l-familja, tipprovdi għall-familja, eċetera, eċetera. But it is an expansive expectation. Ġifieri, letteralment, choose what you want to do. Il-bniet huwa differenti, ġifieri ġa semmejna kemm il-darba, l-expectation fuq il-bniet huwa li jrabbu familja, li jqogħdu d-dar, u jiena ma rridx hekk għat-tfal tiegħi.
Dik hija realtà. Jiena rridhom li jkollhom, jekk iridu jrabbu familja jew d-dar, all well and good m'hemm xejn ħażin, anzi, huwa rwol importanti, huwa ħafna iżjed importanti wkoll l-irġiel kif qal Bernard ukoll jifmu li huwa r-rwol tagħhom ukoll. It is a partnership. U hemm affarijiet li rridu naħsbu wkoll f'dan il-qasam. Għax jiena meta twildet l-ewwel tifla tiegħi, jiena stajt noqgħod id-dar mix-xogħol għal jumejn. Ment il-mara għadet dak iż-żmien 14 ġimgħa jew 16 ġimgħa. Xi din hija problema wkoll li jiena bħala raġel m'għandix daqshekk opportunità meta jkolli tarbija li noqgħod id-dar kif kellha il-mara tiegħi. Ġifieri dawn ukoll huma issues irridu nitkellmu fuqhom. Hemm ċertu pajjiżi nafu bihom li m'hemmx differenza bejn il-parental leave li jista' jieħu raġel u parental leave li jista' tieħu mara. Dan huwa wkoll din hija wkoll problema, però l-iktar ħaġa li jiena nara fit-tfal tiegħi hija li qed qabel. Jiena rridhom irrid li huma jkollhom kontroll fuq ħajjithom. Inti meta semmejt il-kelma kontroll, it hit a nerve, it struck a chord with me, għaliex it-tfal tiegħi li huma bniet ma narax li għandhom neċessarjament f'din il-kultura li qed ngħixu fiha kontroll, ħlief jekk huma jemmnu iżjed milli jista' jemmen. Ġifieri għaliex mara tifla jiena inġinier. Meta gradwajt konna xi 70 inġiniera, ma tantx kellna nisa. Illum ninnota bi pjaċir li hemm ħafna iżjed nisa qed jistudjaw l-engineering l-università. Però niftakar kollega tiegħi mara qed tgħidli li hi tħoss li għandha taħdem ħafna iżjed biex turi li hija kapaċi tasal daqskemm aħna kapaċi naslu aħna in a man's world. Jiġi għalfejn in-nisa mara titaħdem id-doppju ta' raġel biex tasal fl-istess post. U meta when I see this future for my girls, ngħid bil-fors għandu jkun hekk x'nistgħu nagħmlu biex. Mark, grazzi ħafna. Hija naħseb mistoqsija importanti fadlilna l-aħħar 2 minuti. Bernard, forsi l-espressjoni tal-aħħar. Ħaġa ningrazzjakom għaliex kemm huwa sabiħ meta aħna niddjalogaw, niddiskutu bejnietna, naraw il-punti di vista ta' xulxin, nitalmu minn xulxin, ħadd pjaċir nisma' l-Mark jgħid illi waqt li qed titkellem Stefan isu rrifletta ċertu punti u isu daħal fuq xortu fuq dak li qalet hi viżavi t-tfal tiegħu, il-bniet tiegħu u tal-mara tiegħu. Imma jiena forsi għax pożittiv. Inti semmejt għandna li hawn fil-fatt 60% tal-istudenti l-Università li huma nisa. Jiġifieri kapaċi n-nisa, m'għandniex dubju li kapaċi. Allura fejn hu l-ostakolu? Semmejna l-kultura, semmejna tradizzjonijiet, semmejna ċertu stumbling blocks li jkollhom. Però fil-Parlament għandna inqas nisa, anzi għandna ftit nisa, imma fil-qrati le. Il-qrati huma mimlijin avukati nisa. Kważi nazzarda ngħid li hemm iktar nisa milli irġiel, qatt ma għamilt il-kalkuli m'hemm ħafna. Imħalfin, maġistrati, hemm ħafna nisa. Tajjeb, u allura hemmhekk irridu napprezzaw li anke min għażel il-ġudikanti tagħna fehem illi ovvjament kapaċi wkoll u għażilhom. U allura rridu nirrikonoxxu meta jsiru dal-affarijiet. Fil-Parlament imma għalfejn għandna din diffikultà. Għaliex il-kultura, meta niġu biex nivvotaw, meta niġu biex nagħmlu n-numri, jiena nisma' anke minn nisa, sfortunatament jażlu l-irġiel. Ġifieri irridu allura anke l-kultura, mhux biss il-mentalità fl-irġiel, imma anke l-mentalità fin-nisa stess, illi jażlu lin-nisa wkoll. Mhux jażlu n-nisa għax nisa, imma jażluhom għax kapaċi, imma jridu jagħmlu dik il-qabża. U allura naħseb li bħala soċjetà din il-mentalità irridu tassew inħadnuha għaliex flimkien iva nistgħu nbidluha. Bl-edukazzjoni, bil-miżuri, imma li rridu napprezzaw u nifhmu li l-mara fis-soċjetà hija żgur mutur importanti li tista' tagħmel ħafna ġid biex l-istess soċjetà tkompli timxi l qudiem. Grazzi ħafna Bernard, wasalna fl-aħħar tad-diskussjoni tagħna llum il-mara fis-soċjetà u l-politika magħna Bernard Grek, Anna Borġ, Stefani Falzon, Mark Zoppardi, Yves Borġ Bonello, Ġo Farruda. Grazzi tal-li segwejtuna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Grazzi ħafna. Grazzi tal-li kontu magħna
Narawkom għada fl-istess ħin, inselmilkom.